M'hemm ebda regolamenti illi jillimitaw l-użu tal-vetturi li jinkrow lill-Gvern u għaldaqstant persuna tista' tuża l-karozza kif tixtieq qalbha. Hekk insaħaq il-Kummissarju tal-Standards Joseph Azzoppardi meta il-Ministru Chris Bonet lura fl-2023 ma kienx instab ħati ta' ksur ta' etika wara illi kien tela l-btala sqallija bil-karozza ministerjali li kellu bħala segretarju parlamentari. Ironikament, l-istess Bonet illi jitla bil-karozza ministerjali saħansitra sa sqallija din il-ġimgħa talab liċ-ċittadini Maltin u Għawċin biex xi kultant imorru ix-xogħol u jħallu l-karozza d-dar biex jittaffa traffiku. Irdu namlu forsi ċertu sagrifiċċji illi ma nikkontemplawhomx, illi rridu nqumu fil-għodu ngħidu forsi llum il-karozza mhux sa nuża. Chris Bonet huwa t-tielet Ministru tat Trasport f'sentejn bin-nies fuq il-medja soċjali jiddeskrivuhom bħala wieħed aqwa mill-ieħor. Dan kif wara li l-eks Ministru Aron Farrugia kien farfar il-ħdejja fuq il-festi, issa saħqu li għandna Ministru li m'għandux li kien idea kif se jkun qed ifassar roadmap biex ittaffi il-konġestjonijiet fi toroq Maltin kawża ta' żieda sproporzjonata fil-popolazzjoni. Diversi persuni sostnew il minn kif tkellem il-Ministru Bonet jidher li d-diċà għandu qalbu maqtuwa u li l-Gvern ta' Bela ma jafx kif se jżolvi din l-isfida. Oħrajn talbu lil Bonet li jekk verament irid li n-nies jagħmlu l-karozza d-dar għandu jimxi b'eżempju jibda jmur ix-xolb tal-linja jew bir-rota wkoll. Intant, wara snin u xhur ta' wedi dwar it-trasport alternattiv permezz tal-metro, Bonet ta' xjifem ma' Net News li l-pajjiż ma jiflaħx għall-investiment ekonomiku daqshekk massiġġ. U għalhekk kollox jidher li l-metro se tibqa' biss ħolma bil-Gvern tal-Labor issa nqabad frokna u m'għandux idea kif se jkun qed isolvi l-problema li ħoloq fit-toroq tagħna. L-unika parir li qed jagħti l-Ministru hu biex tħalli l-karozza d-dar.